Id-deputat u kellim nazzjonalista għal-Għawdex Alex Borg magħruf sew luqu mill-fazzjoni ta' Adrian Delija u qed jimmanuvra biex jilħaq kap. Iddistakka ruħu mill-opinjoni tal-kunjatu ta' Delija b'attakk fuq Bernard Grech. Emanuel J. Gallia missier is-sieħba ta' Delija kiteb fl-aħħar jiem fil-Malta Independent fejn reġa' attakka pubblikament lil Bernard Grech bħala wieħed li m'għandux viżjoni u li mhuwiex mexxej li jista' jispira. B'kombinazzjoni kbira Alex Borg kiteb fuq il-Love in Malta dakinhar stess b'artiklu kważi kopja perfetta ta' dak ta' Emanuel Gallia. Bla ma semma lil Grech dirett kif għamel Emanuel J. Gallia, Borg qal li Għawdex m'għandux bżonn wedi vojta. Gallia kien għadu kemm qal li Bernard Grech m'għandux viżjoni għal Għawdex. Kitba li wkoll sabet l-appoġġ u l-approvazzjoni tas-sieħba ta' Adrian Delija. Iżdissa meta One News staqsa lil Borg dwar din il-materja u ħareġ malar jgħid li ma kellu xejn x'jaqsam mal-opinjoni tal-kunjatu ta' sieħbu Adrian Delija u ddiżassoċja ruħu minnu. Tiddiżassoċja ruħek ma l-artiklu li kiteb il-kunjatu ta' Delija fuq The Malta Independent battak fuq Bernard Grech. Ma nafx rajtux dan. Ma kellix naqsam miegħu jiena, nista' nassigurek. Tiddiżassoċja ruħek minnu. Nista' nikkonferma li ma kellix naqsam miegħu. Waqt li d-deputat Awċi kien jafsew bl-artiklu tal-kunjatu ta' Delija, il-kap Bernard Grech fl-aħħar jiem qal li lanqas biss jaf minnu Gallia. Inti tħoss li kien ġust miegħek Emanuel Gallia fuq li qal dwarek fuq il-Malta Independent? Emanuel Gallia minnu? Missier il-partner ta' Adrian Delija huwa qal li inti m'intix mexxej li tispira fuq il-Malta Independent f'artiklu tal-ħadd. Ma qrajtix ta'. Imma kellimt li Adrian Delija dwarha ma qrajtix ma tafx qal